minħabba l-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna. Il-Ministru tas-Saħħa spjega li bħalma qed jiġri fl-Isptar Mater Dei, fl-Isptar Ġenerali t'Għawdex ukoll se jiġu posposti l-operazzjonijiet u appuntamenti mediċi mhux urġenti. Numru ta' servizzi illi l-kliniċi tagħna, il-professuri tagħna, l-speċjalisti tagħna, l-kirurgi tagħna derilhom illi jistgħu mingħajr ma' sirsara s-saħħa tal-pazjent individwali jiġu posposti bi ftit ġimgħati u bi ftit xhur, ġew posposti ukoll. Appuntamenti, ċertu appuntamenti tal-outpatients, kif ukoll numru ta' operazzjonijiet illi mhumiex urġenti u li mhumiex assoċjati mal-kanser. Mill-aspett infrastrutturali kien hemm żieda ta' 20 sodda fit-taqsima tal-kura intensiva u saru arranġamenti biex ikun hawn ħażna ta' ċilindri għal ventilazzjoni li tista' tinżamm għal perjodu twil. Nagħmlu taħriġ kif l-istaff jilbes u jinża l-ilbis protettiv għax dejja importanti ħafna. Kif l-istaff li qatt ma ħadem ma' pazjenti fil-kura intensiva jkun jista' jieħu ħsiebhom b'mod li huwa sigur kemm għalih kemm għall-kumplament tal-istaff u għall-pazjent. Il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri ħabbar li l-anzjani f'dar Sant'Anna se jiġu rilokati. Sostna li l-protokoll eżistenti li pazjent għawt infettat bil-coronavirus imur Malta b'vapur apposta se jibqa fis-seħħ. Dan apparti s-servizzi li jsiru ta' kuljum bħal fumigazzjoni ta' terminals, tal-vapuri tal-Gowzu Channel u tal-karozzi tal-linja. Il-Ministru enfasizza wkoll li m'hemmx lok ta' vjaġġar bejn iż-żewġ gżejjer li mhux essenzjali u saħaq li dan mhuwiex żmien ta' vaganza. Qegħdin propju natrezzaw madwar 123 sodda għal COVID patients kif ukoll madwar 20 ITU li propju 13 minnhom ser ikunu iddedikati għal pazjenti COVID. Id-Deputat Prim-Ministru qal li dawn l-isforzi qed jiġu rikonoxxuti u mfaħra minn għaqdiet bħall-aqda dinjija tas-saħħa. L-aqda dinjija tas-saħħa l-bieraħ qalet f'laqgħa dinjija tal-Ministru tas-Saħħa kollha ħarsu lej Malta u għamlu bħalma tagħmel Malta. Huwa saħaq li rridu nibqgħu effukati biex jingħata l-aħjar servizz lill-poplu Malti Għawġi u biex nibqgħu nazzjon maqut f'dan iż-żmien ta' sfida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.